Għalkemm Vassalli ħallathom maqarsa mal-Maltin minħabba r-rabtiet tiegħu mal-Protestanti, kien hemm nies bħal Nino Cremona, Lawrence Kakija, David Agius Muscat, Paul Xiberras, Franz Ċappara, inti stess u bost oħrajn li xorta rridu jistudjaw xogħlietu u ħajtu. Għaliex Vassalli jiġbed din l-attenzjoni kollha? L-ewwel nett aħna lil vassalli narawhom il-bogħod. Jiġifieri jekk vassalli naffar lis-soċjetà ta' żmienu hija kienet sensittiva għalih u ġabet ruħha b'ċertu mod. Li lilna illum wara 200-250 sena jidhrilna li huwa mod inġust. Aħna inħobbu lil vassalli mhux għall-għażliet li jagħmel f'ħajtu, imma għax-xogħlijiet li jippubblika. Vassalli ippubblika grammatika u dizzjonarju, żewġ xogħlijiet kbar anke bil-kriterji tal-lum, u meta tikkunsidra li biex stampom minn butu u b'sagrifiċċju personali kbir u li minħabba fihom da il-ħabs, minħabba fihom b'mod indirett għaliex li ġara kien illi meta l-Maltin saru jafu li Vassalli reġa' Malta mill-Italja u dan Vassalli jippubblika grammatika u dizzjonarju huma qisuh bħala politiku u daħluh letteralment fil-politika u hemmhekk spiċċa ħażin. Għalhekk jolqotna Vassalli għax jippubblika xogħlijiet serji bil-Malti, għax biex jippubblikhom għamel sagrifiċċju personali kbir, mhux biss finanzjarju għax jippubblikhom minn butu, imma personali għax daq il-ħabs u mbagħad anke l-eżilju. Għaliex taħseb li Vassalli baqa' jemmen li l-Malti ġej mill-Feniċju? Jiena m'għandix dubju li hija kwistjoni ta' razziżmu. Vassalli kien jaf l-Arbi, kien anki jgħallem l-Arbi s-Sapjenza. Vassalli studja il-Ludi u s-Sirjak u dawn it-tlet ilsna semitiċi kbar l-Arbi, il-Ludi u s-Sirjak jinbnew madwar l-Er u l-Forom. U l-Malti bħala dialett tal-Arbi Magrebin jinbena ovvjament bl-Er u l-Forom. Jiġifieri li il-Malti huwa ilsin semitiku Vassalli kien ċert minnu. Illum aħna nikklassifikaw il-Malti bħala ilsin Magrebin. Jiena ngħid li Vassalli ma kellux dik l-għażla fil-fatt. Meta tqis li jgħix fi żmien l-ordni, fi żmien meta kellna ħafna l-sira Arab misilmin hawnhekk fostna, il-qrubija tal-Malti mal-Arbi kienet ovvja għal ħafna nies. Da skemada ovvja l-assoċjazzjoni tal-Arbi mal-Iżlam issa dana mhuwiex 100% għaliex f'soċjetà Arab għandek Arab Lut u għandek Arab insara. Imma l-maġġoranza l-kbira huma Arab misilmin. U minħabba li l-kavallieri li ir-raġun d'être tagħhom, ir-raġuni ewlenija tal-eżistenza tagħhom kienet il-kruċjata kontra l-insara, Vassalli ma ħassux komdu, żgurissimu ma ħassux komdu jistqar illi l-Malti huwa l-sin Arbi għax dak kien ifisser illi l-Maltin xi darba kienu misilmin. U fi żmien il-kavallieri huwa rrid jevita. Fil-fatt hija l-għażla li jagħmel hu, li jagħmel De Soldanis u li jagħmlu oħrajn fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan. Allura meta Vassalli kien bagħat kopja lil Sylvester de Sassi, għal xiex ħalla l-introduzzjoni kollha barra? Meta Vassalli ippubblika l-ewwel edizzjoni Ruma, għamel prefaċċju storiku. Essenzjalment qal il l-Malti huwa mnissel mill-Feniċju. Din kienet komda l-Vassalli għax il-Feniċju huwa l-sien semitiku imma mhuwiex assoċjat mal-Iżlam għax huwa ta' qabel l-Iżlam. Meta ppubblika t-tieni edizzjoni mal-Protestanti ppubblikawha hawn Malta u bad kopja għar-reċensjoni lil Sylvester de Sassi. De Sassi jgħid ħalla barra l-introduzzjoni Vassalli huwa ovvju li l-Malti mhux Feniċju imma l-Malti huwa essenzjalment Arbi Magrebin. U kien hawn min qal bħal professoressa Carmen de Pasquale li sabet din litra ta' Vassalli lil Sylvester de Sassi Pariġi jgħidu jien qed nibgħatlek kopja biex jekk jogħġbok tagħmel reċensjoni tagħha.
Kien hawn min qal li forsi vassalli reġa' ħasibha. Ix-xorti ridet li ftit snin wara David ta' Ġus Muscat fl-arkivju tal-Katedral tal-Imdina isib it-timetable illi Vassalli għamel għall-istudenti tiegħu meta beda jgħallem il-Malti l-Università fl-1825. U t-timetable illi tajt li l-Malti kien jgħalmu t-nejn l-erba u l-ġimgħa fis-seba ta' filgħodu mis-seba sa' 8 għandha introduzzjoni żgħira tal-kors illum ngħidula course description ta' u jgħid min irid jitgħallem il-lingwa tal-Edewwa ewlenin ta' Ruma tal-Qedem u min huma l-Edewwa ewlenin ta' Ruma mhux il-Kartaġiniżi li huma il-Feniċi. Jiġifieri Vassalli baqa' konsistenti fil-fema illi il-Malti huwa mnisser mill-Feniċi. U fil-fatt anka il-ktib tal-qwiel meta jiġi għall-ispjega Vassalli kemm il-darba jagħmel referenza għall-Feniċi. Qed jgħidlek isma' dan huwa erf missirijietna li baqa' nieżel minn ġitt tal-ġitt minn ġenerazzjoni għall-oħra. U anke dawn ir-referenzi għall-Feniċi Roma għadhom ħajjin. Taħseb li l-leksikon ta' Vassalli huwa aktar dizzjonarju preskrittiv jew deskrittiv? Preskrittiv ħafna. Vassalli kien jaf l-arbi u allura kellu ideal ta' kelma kif suppost tajda. Sewa. U issibu jikkoreġi il-Malti. Fil-fatt jgħidlek din aħjar tajda hekk minflok ma tajda hekk. Huwa mimli bihom. Fl-istess ħin, fil-waqt li hu qed jipprova jġib il-qudiem il-varjetà lingwistika ta' Ħażebbuġ għax għalih hija varjetà li kienet aktar safja minn tal-inħawi tal-port, issib lil Vassalli l-istess kelma jagħtiha b'żewġ pronunzji differenti. Ħanatik eżempju. Jekk ħanivvinta, jekk jagħti l-kelma ċraret, jgħidlek hawn min jgħid ukoll ċrarot jew ċrorot. Jagħti tliet varjanti. F'dak is-sens huwa deskrittiv. Imma hu ipprova jippreskrivi il-varjanti żebbuġija. Il-snaħżiena jgħidu li għax kienet iktar faċli għalih peress li hu kien żebbuġi. Jipprova jagħmel hekk ukoll għax jaqsam id-dialetti Maltin f'ħames dialetti reġjonali u jgħid li ż-żebbuġi jixbaħ ħafna l-Kaldajk, il-Feniċi bażikament, waqt illi ż-Żejtuni, l-Awċi, ir-Rabti jixbħu il-Ludi, is-Sirjak, l-Arbi, imma persi li l-Malti huwa mnisser mill-Feniċi u il-pronunzja Feniċa tinstema l-aktar fl-irħula ċentrali bħal ta' Ħażebbuġ u ta' ħal-Qormi huwa jippreferi meta huwa jippreferi u allura dik il-kelma jġiba l-ewwel waħda, hemmhekk qiegħed jippreskrivi biex ma nsemmilekx li fil-grammatika tant jippreskrivi li jgħidlek is-suffiss kom bħal meta tgħid għalikom hawn min jgħidu għalikem. Il-kom tuża meta titkellem man-nies u s-suffiss kemm meta titkellem fuq il-bejjem. Issa aħna nafu li mhux veru. Aħna ma noqgħodux nażlu meta nitkellmu fuq in-nies u fuq il-bejjem dik hija xi ħaġa artifiċjali li jagħmel Vassalli. Imbagħad jekk trid xhieda oħra tal-preskrizzjoni tiftaħ id-dizzjonarju. Tara xi kliem jagħti u dak il-kliem illi lilek iġalek tiddubita mill-eżistenza tiegħu. Tara l-prietki kontemporanji kienux jużawh. U ssib li fil-prietki ma jidher qatt aħna d-Dipartiment tal-Malti jitlob xi studenti meta jagħmlu teżi. Jitraskrivu l-prietki u ovvjament jikkupjawha bil-kompjuter u allura għalija l-ewwel wieħed ikun faċli ħafna nfittex fid-database. U kemm il-darba jiġri li l-kliem li Vassalli jagħti fid-dizzjonarju fil-prietki ma jintuża qatt. U l-predikatur jikkomunika man-nies ried x'inhi t-tagħlima. Id-dizzjonarju ta' Vassalli mhux veri jirrifletti l-Malti mitkellem, imma jirrifletti l-Malti mixtieq ideali ta' Vassalli. F'dan is-sens, id-dizzjonarju ta' Vassalli mhuwiex l-aħjar xogħol li jiddeskrivilek l-istat tal-lingwa tagħna fi żmienu. Iktar huwa tajjeb għar-regoli li juża biex jikkodifika l-lingwa
milli biex jagħtik stampa tat-taħdid kif kien.